Il-Prim Ministru m'għandu ebda soluzzjoni tangibbli biex isolvi il-problema serja ta' traffiku, kriżi illi minn xara l-ieħor sejra mill-ħażin għall-ar. L-unika soluzzjoni reali u li qed taħdem fil-fema tal-istess mexxej tal-Labor hija sistema tal-ferries bejn it-tliet ibliet u l-Belt Valletta, sistema li ċertament taħdem għall-inħawi tal-port iżda bl-ebda mod ma tagħti soljev li ċentru ta' Malta toroq sinonimi ma' traffiku bħal triq Aldomoro, triq tal-Balal, il-Marsa Ħamrun bypass u triq tal-Barrani fost l-oħrajn li spiċċaw ħolma kera għal kull min ikollu jgħaddi minnhom kemm fis-sigħat ta' filgħodu u anke tard wara nofsinhar. Iżda mistoqsi minn Net News kif se jkun qiegħed isolvi dawn il-problemi li ma' kwistjonijiet qegħdin saħansitra fil-quċċata ta' tħassib tal-investitur barrani skont l-istħarriġ ippubblikat mill-EY, Roberta Bela insista illi illum is-sip uffiċjali tal-Leża ta' Transport Malta u l-Pulizija jgwidaw it-traffiku. Filwaqt illi insista illi anke barra minn xtutna hemm traffiku. Realtà ta' traffiku mhijiex realtà ta' Malta biss imma kollha kemm aħna nsifru. Mistoqsi dwar in-nuqqas ta' viżjoni fl-implementazzjoni tal-policies tul dawn l-aħħar 11-il sena f'dak li għandu x'jaqsam żieda fil-popolazzjoni u nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura, qabela ċaħant dan u qal li l-policies kienu jinkludu l-proġett tal-imsida ironikament proġett li mistenni jibda x-xahar id-dieħel 11-il sena wara illi Gvern tal-Labor iġġammja t-toroq tal-pajjiż. Il-policies li ġew imnedija dakinhar kienu biex jagħtu l-istimolu neċessarju lill-ekonomija tagħna biex tibda tiġġenera x-xogħol u tatratta l-investiment lejn pajjiżna u dik ħadmet. Policies ħarsu lejn l-infrastruttura. Permet da żgur li ħarsu b'numru ta' proġetti infrastrutturali biex nagħtik eżempju minnhom għandek proġett infrastrutturali tal-imsida. In-nuqqas ta' viżjoni mhux biss waslet għal konġestjoni kbira ta' traffiku iżda infrastruttura inadegwata li affettwat ukoll is-sistema ta' dranaġġ, kriżi li qed taffettwa diversi familji Maltin u għawċin kriżi illi qabela mhux daqstant inkwetat fuqha kif qalilna li l-investiment qed isir. Dranaġġ għandek hemm problema kbira li l-ċittadini qed jgħixuha. U naħseb illi ma segwejx allura l-investiment multimiljonarju illi nadiet il-Water Services Corporation numru ta' xhur ilu, jiġifieri hemmhekk. Xorta qed ibagħtu ċ-ċittadini. Hemm investiment li għaddej. Dan ftit tal-jiem biss wara li l-kosta tal-Vant ta' Malta kienet impestata biżjud drenaġġ u rwejjaħ mill-lokalità tax-Xajra sal-Port il-Kbir u San Ġiljan b'diversi lokalitajiet jaffrontaw il-problema ta' drenaġġ li jfur fit-toroq b'skumdità u teddida fuq saħħet iċ-ċittadini.